Biex jintoġbu ma' grupp ta' nies li jġibu l-politika partiġjana qabel il-pajjiż, l-Europarlamentari Nazzjonalisti għamlu ġimgħa jaħdmu kontra Malta. Qalu dan il-Ministru Owen Bonnici u l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Sejru Senġerer f'konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Bonnici innota li l-MPs Nazzjonalisti għadhom ma rrealizzawx kif il-kampanji tagħhom huma maqtuha għal kollox minn dak li qed iħoss il-poplu, għax kull istituzzjoni li għandna f'pajjiżna ifdata iktar minnhom. Li tikkritika l-gvern hija xi ħaġa normali f'demokrazija, imma li tagħmel ħsara l-pajjiż hija xi ħaġa inaċċettabbli. Li jkollok membri parlamentari Ewropej illi jagħmlu ġimgħa jaħdmu kemm jifilħu biex ifixklu lil pajjiżna, biex jagħmlu ħsara lil pajjiżna, anke fuq sma fejn tidħol it-taxxa li huwa qasam importanti ħafna. Dik hija xi ħaġa inaċċettabbli. Rridu allura nibgħatu sens ta' kuraġġ lill poplu Malti li aħna bħala gvern ħankomplu għaddejjin biex xogħol kbir li qed nagħmlu biex l-ekonomija tkompli timxi l quddiem u l-familji jkomplu jgħixu aħjar. Fil-bidu tal-ġimgħa David Casa attakka l-qrati quddiem Kumitat tal-Parlament Ewropew dwar it-taxxa, Roberta Metsola ftaħret li kienet parti minn rapport kontra Malta u Francis Zammid-Dimek komplej attakka l-programm ta' ċittadinanza b'investiment li minnu qed igawdu l-Maltin u l-Awċin. Fakkar li Casa qal li ma jeżistux investigazzjonijiet serji. Dan meta hemm investigazzjonijiet li għaddejjin u oħrajn li jingħalqu u li lilu u lil Simon Busuttil ma tawx raġun. Il-Ministru Bonnici qal li issa dawn mhux biss qed jattakkaw l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna barra minn xtutna, iżda qed jikdbu biex jagħmlu dan. Il-kandidat Sejru Senġerer innota d-differenza kif jaħdmu l-MPs Nazzjonalisti u dawk tal-Partit Laburista u kif din l-attitudni ipprova li l-Partit Nazzjonalista ta' Adrian Delija baqa' ma nbidilx. Il-mistoqsija issa jekk il-kandidati il-ġodda tal-Partit Nazzjonalista mhux se jagħmlu l-istess ħaġa. U dan ngħidu għaliex għaddew issa 3 ijiem u għadna ma smajna xejn min-naħa tagħhom b'kundanna għal dak li jagħmlu il-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti. Dan ifisser li jekk jitilgħu huma ħajamlu eżatt l-istess bħal dawk li hemm illum, naħseb il-poplu Malti u Awċi jixtieq politiċi li huma differenti, jistenna ħafna aħjar mill-politiċi Maltin u jrid jara politiċi li jaħdmu għal Malta l-ewwel u qabel kollox. Il-Ministru Bonnici temm jgħid li pajjiżna għandu ċertifikati pożittivi ta' istituzzjonijiet rispettati u indipendenti minn madwar id-dinja li jikkuntrastaw mal-gideb tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.